Wara jiem daqstan traġiċi matul il-jum tas-sibt ingħatat tislima li 3 persuni li mietu fil-fjur ta' ħajjithom. L-għada tad-dolur il-familji u l-qraba tal-vittmi il-kolb qalb maqsuma selmu lil dawk li tant ħabbew matul ħajjithom. Is-sibt filgħodu fil-Knisja ta' Kristu Re f'Raħa Ġdid sar il-funeral lil Daryl Aloisio. Ir-raġel ta' 36 sena li kien jipprattika l-bodybuilding fis-17 ta' Marzu tilef il-kontroll tal-mutur tat-tip Yamaha li kienet isuq bil-konsegwenza li kellu impatt ma' barrier fi triq il-kosta. Wara nofsinhar it-tnejn fl-istess ħin, Jessica Mikallef u Zek Meli wkoll ingħataw l-aħħar tislima fil-Knisja ta' San Pawl ir-Rabat u f'dik tal-Ibraċ rispettivament. Xeni taqsim il-qalb fejn dawk l-aktar qrib iż-żgħażagħ inġabru fil-funeral tagħhom bħala rispett lejn il-memorja tagħhom. Bħala Aloisio, Jessica Mikallef ta' 22 sena tilfet ħajjitha traġikament fis-17 ta' Marzu, dan f'inċident fil-limiti tal-imġar. Min-naħa l-oħra Zek Meli tilef ħajtu f'paċi fil-ħadd 11 ta' Marzu. Iż-żagħżugħ ta' 24 sena tilef ħajtu fis-sigħat bikrin tal-jum tal-ħadd fil-ħin li possibilment kien se jaqbad triqtu lura lejn id-dar. Li hu żgur hu li t-telfa ta' dawn iż-żgħażagħ ħallit vojt kbir fil-qalb u l-ħajja ta' dawk li kienu l-iktar qrib tagħhom. Raba u ħbieb li minkejja l-wiġġa tat-telfa ta' nies daqstant żgħar fl-età bla dubju se jgħożżu l-ferħ li dawn l-isis tagħhom ġabulhom tul ħajjithom f'din id-dinja.